Is-sena 2018 kienet waħda li fiha s-supereroj iddominaw ix-xena ċinematografika. Dan hekk kif bħalissa huwa dan il-ġeneru ta' films li l-iktar qed ikunu mfittxija. Il-kritiku tal-films Mario Zoppardi saħaq li dawn it-tip ta' films huma l-iktar li qed idaħħlu flus. L-iktar film popolari madwar id-dinja din is-sena kien Avengers Infinity War. Dan filwaqt li f'pajjiżna huwa l-ħames l-iktar film li mar tajjeb. Dan huwa film li qabeż id-dħul ta' $2 biljun. Hija t-tielet darba li għandna film illi qabeż dan l-ammont. Kellek l-ewwel darba Titanic, bad kellek Avatar għadu l-aktar film illi daħħal flus. Issa għandek it-tielet wieħed Avengers Infinity War. Mario Zoppardi saħaq li f'pajjiżna għamel suċċess kbir il-film Bohemian Rhapsody li għamel 7 ġimgħat fil-quċċata tal-box office lokali. Dan għaliex huwa appella għal ħafna nies proprju għaliex kien film li jirrakkonta l-istorja tal-karriera mużikali tal-kantant leġġendarju Freddie Mercury. Huwa saħaq li f'pajjiżna din is-sena marru tajjeb ħafna l-films mużikali hekk kif Mamma Mia, Here We Go Again u The Greatest Showman it-tnejn marru tajjeb ukoll f'pajjiżna. Dis-sena kellna films illi biex ngħidlek huma fihom ħafna mużika illi intlaqgħu tajjeb ħafna. Biss jekk inti tara klassifika ta' Malta, orret aħna għandna pereżempju Johnny English illi mar tajjeb ħafna mill-lat ta' box office tad-dinja ma tantx mar tajjeb. Għax aħna hawn Malta nħobbu dawk tip ta' films komiċi. Ma ġifieri tista' tqis li b'mod ieħor il-klassifika jixbku ħafna l xulxin. Zoppardi saħaq li s-sena d-dieħla ser joħorġu bosta films li mistennija minn ħafna. Filwaqt li kemm il-film il-ġdid ta' Star Wars u Captain Marvel it-tnejn mistennija jintlaqgħu tajjeb, l-iktar li jidhru li se jkunu interessanti huma l-films li huma mibnija fuq istejjer li kienu ħarġu qabel films animati. Dawn huma Dumbo, The Lion King u Aladdin. Dawn huma kollha 3 films li meta kienu films animati dejjem kienu popolarissimi. Issa ħanarawhom verżjoni ġdida b'atturi u b'annimali veri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.